Inselmilkom. Illum il-ġimgħa 2 ta' Settembru bħala Knisja qed niċċelebraw it-tifkira ta' San Girgor il-Kbir, Papa u Duttur tal-Knisja. Nilqakom għall-quddiesa mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Ġessu ġie biex jaddinna tagħlim ġdid u jħejjina għal grazzja ġdida. Iżda kien hemm min ipprefera l-ħajja antika li kien jgħid jgħix. Mulej, illum bl-interċessjoni ta' San Girgor il-Kbir imliena bil-kuraġġ biex naffaċċjaw dak kollu li qed ifixkilna milli nsiru bnedmin ġodda. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira ta' San Girgor il-Kbir, Papa u Duttur tal-Knisja. San Girgor twieled tal-ħabta tas-sena 540 f'Ruma. L-ewwel kien prefett tal-lokalità hemmhekk, imbagħad iktar il quddiem daħal fil-ħajja monastika u fis-sena 590 intażel bħala Papa. Ba' magħruf ħafna għal tagħlim tiegħu, għal kitbiet tiegħu li jsaħħu l-fidi kif ukoll għall-imħabba tiegħu għall-fqar. Miet fis-sena 604. Nitolbu illum speċjali aħna niċċelebraw dan il-Papa, nitolbu speċjali għal Papa Franġisku biex il-mulej jagħtih l-għajnuna kollha fil-qadi tal-missjoni tiegħu. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Int li jogħġbok issir briedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int irġajt ftaħtilna it-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla inti taħseb fina biħnina bla tarf u taħkem fuqna bl-imħabba għat-talb tal-Papa San Girgor il-Kbir sewwab l-ispirtu tal-erf fuq dawk li inti afdajt it-tmexxija fit-tagħlim biex il-ġid li jiksbu in-naċ qaddisa tiegħek jisfa' ta' għen għal dejjem lir-rajja tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu s-Santa flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Pawla Apostlu lil Kolossin. Ġesu Kristu u xbija ta' Alla li ma jidirx, il-kbir fost il-ħlejjaq kollha, għax fih kien maħluq kollox, fis-sema u fl-art, dak kollu li jidher u dak kollu li ma jidirx, troni u ħakmiet, prinċipati u setat. Kollox bih u għalih kien maħluq, u li hu qabel kollox, u kollox fih qiegħed iżomm. U r-ras tal-ġisem li hu l-Knisja, u li hu l-bidu, il-kbir li qam mill-imwiet sabiex ikunu l-ewwel f'kollox. Hekk Alla għoġbu li tgħammar fih il-milja kollha. Bih Alla għoġbu jerġa' jħabbeb kollox miegħu, bid-demm tiegħu imxerred fuq is-salib, ġib is-slim permezz tiegħu fis-sema u fl-art. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. San responsorjali, idħlu quddiem il-mulej bana ferrieħi. Flimkien, idħlu quddiem il-mulej bana ferrieħi. Għajtu bil-ferħ lil-mulej nies kollha tal-art, aqdu bil-ferħ lil-mulej, idħlu quddiemu bana ferrieħi. Flimkien, idħlu quddiem il-mulej bana ferrieħi. Kunu wafu li Jaħwe u Alla,
u ħalaqna u aħna tiegħu, aħna l-poplu tiegħu u n-naġġ tal-mera tiegħu. Flimkien idħlu quddiem il-mulej bana ferrieħi. Idħlu bana ta' ħajr mill-bibien tiegħu, bit-tifħir fil-btieħi tat-tempju tiegħu. Roddulu ħajr u birku ismu. Flimkien idħlu quddiem il-mulej bana ferrieħi. Għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu, minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Flimkien idħlu quddiem il-mulej bana ferrieħi. Jiena d-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien il-Fariżej u l-kittiba tagħhom qalu lil Ġesu: id-dixxipli ta' Ġwanni sikwiet isumu u jqogħdu jitolbu, u dawk tal-Fariżej ukoll, imma tiegħek jieklu u jixorbu. U Ġesu qalilhom: jew tistgħu iġġalu l-ħbieb tal-arus isumu sakemm l-arus ikun għadu magħhom. Imma jasal iż-żmien meta l-arus jieħdulhom minn magħhom u mbagħad isumu dakinhar. Qalilhom ukoll parabola: ħadd ma jaqta' biċċa drapp mill-libsa ġdida biex biha iraqqa waħda qadima, għax inkella mhux biss ikun qatta l-ġdida, imma anqas il-biċċa meħuda mill-ġdida ma tkun taqbel mal-qadima. Anqas ma jqiegħdu l-inbit il-ġdid f'damiġġani qodma tal-ġild, għax inkella l-inbit il-ġdid jifqa' id-damiġġani u jixteretu u jintilfu id-damiġġani. Iżda inbit ġdid jqiegħduh f'damiġġani ġodda. U ħadd ma jkun irid mill-inbit ġdid wara li jkun xorob mill-qadim għax jgħidlek il-qadim tajjeb. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Fil-ħajja ta' Ġesu insibuh diversi drabi f'polemika mal-Fariżej u l-kittiba tagħhom. U għaw tal-lum hija waħda minnhom meta ġew jgħidulu jilmentaw għaliex id-dixxipli ta' Ġesu ma kinux f'kollox bħad-dixxipli l-oħra ta' Ġwanni u jagħmlu bħalhom, imma kienu qishom qed igawdu l-ħajja, jieklu jixorbu. Dejjem ovvjament jagħmlu affarijiet tajbin, imma jgawdu l-ħajja. Ħaduha bi kbira minħabba fekk. U Ġesu lilhom iwiġibhom kif rajna hawnhekk fl-Evanġelju, jien nixtieq nieħu t-tieni parti ta' dan l-Evanġelju metu jgħid ħadd ma jaqta' biċċa drapp mill-libsa ġdida biex biha irraqqa waħda qadima. Jgħid għax inkella tkun irrovinajt il-ġdida u fl-istess waqt laqqas tkun taqbel mal-qadima. U jgħid ukoll ma jqedux inbit il-ġdid f'damiġġani qodma tal-ġild għax inkella l-inbit il-ġdid jifqa' id-damiġġani u jixteret l-inbit u anki titlef id-damiġġani. Sa xi jrid jgħid bihom dawn iż-żewġ tiġbiħat Ġesu. Qed jgħid kif ngħidu bil-Malti li musmar ġdid jaqla l-qadim. Qed jgħid li jiġi żmien meta aħna għandna l-qadim inwarbuh għal kollox għax għandna issa l-ġdid. X'irid jgħid biha Ġesu? Irridu niftakru li Ġesu qatt ma kien kontra it-tajjeb li hemm twarbu għax ġiet xi ħaġa ġdida. Anzi hu stess qal jien ma ġejx biex inwaqqa' l-liġi biex inwassalha għall perfezzjoni. Ma kienx l-iskop tiegħu li jekk hemm xi ħaġa tajba ineħħiha
biex idaħħal tiegħu. Imma il-kelma tiegħu kienet kelma li tistieden għal konverżjoni vera u profonda mill-qiegħ. U dan hu ġdid, fil-fatt hawnhekk isemmi xi 8 darbiet il-kelma ġdid jew ġodda. L-enfasi ta' Ġesu fuq il-ġdid propju ifakkarna f'din il-bidla mill-qiegħ li ġġib il-kelma tiegħu f'ħajjitna biex iġġeddidna. U dak hu il-ġdid li jixtieq minna wkoll għalhekk mhix kwistjoni ta' tiċpisa l-ewwelin immi konverżjoni vera. Sal-kelma li qal dak iż-żmien tot ħafna anki għal ħajjitna llum. Għax aħna jista' jiġrilna li nirraġunaw b'dan il-mod jew nkella ngħixu b'dan il-mod illi qisu il-ġdid tal-kelma talla tidħol il-kelma talla fejn jaqblinna, qisu bħal feles fejn għandek bżonn, imma l-bqija tibqa' bil-ħajja l-qadima. Pereżempju, jekk jiena ngħix ħajja ta' egoiżmu, sa mhux qed ngħid għax wieħed jiżbalja l-ewwelin, imma ngħid egoiżmu totalment. Imbagħad iddaħħalek xi kultant xi ħaġa tajba, xi opra tajba l-ewwelin, dik tiġi qisek qed iddaħħal il-ġdid f'dak li huwa però qadim, tibqa' bil-qadim. Jew nkella xi ħadd li jitratta ħażin lil sħabu, lin-nies tal-familja tiegħu jew li sħabu fuq ix-xogħol. Hekk qed ngħid bi-stil kontinwament jitrattahom ħażin. Imbagħad ikollu dak id-devozzjoni l-ewwelin reliġjuża. Dak qisek qed iddaħħal xi ħaġa ġdida tajba imma drab baqa' antik. U allura Ġesu jrid minna li nkunu drab li jintiseċ mill-kelma tiegħu. U dini il-bidla illi jġib fina mbagħad. Inkella jista' jiġri illi anke meta jħarsu lejna insara, xi ħadd pereżempju li m'għandux l-istess twemmin, imma fina jara flokk ħajja li tintiseċ mill-kelma talla, jara dan il-qisu drab bit-tiċrita illi tkompli tikber it-tiċrita. Tolbu għalhekk il-mulej il-grazzja u hu li jista' jġeddidna u hu bil-kelma u bil-qawwa tiegħu li jista' jagħmilna ġodda dan is-sens li qed jitkellem Ġesu u nitolbuh din il-grazzja biex aħna dejjem naċċettaw dan it-tiġdid li jġib il-mulej f'ħajjitna ħalli nkunu tassew drab li jintiseċ mill-kelma tiegħu. Irresqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek jina biex tkompli ix-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fit-tifkira tal-Papa San Girgori l-Kbir nitolbu ħafna l-Papa Franġisku biex inti tkompli tgħinu mulej fil-qadi tal-missjoni tiegħu b'ħafna jaqdiha b'ħafna imħabba u ġenerożità nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta biex nitlob mod speċjali għal tifel ta' ftit ġimgħat għalih u għall-familja tiegħu. Għandhom bżonn ħafna talb tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li jgħixu waħedhom jew li jħossuhom waħedhom fejn jgħixu biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà u qatt ma jagħtaw qalbhom il-ħajja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem ikollna qalbna miftuħa għall kelma tiegħek ħalli iġġib fina il-ġdid, it-tiġdid li inti tixtieq minnha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk
kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem, biex inti tilqaħħom fih danek ta' il-faraġġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Takru wkoll fil-poplu tal-Afganistan dan iż-żmien diffiċli għaddej minnu, koll poplu tal-Ħajiti, għat-terremot li kien hemm u popli oħra fejn hemm tbatija biex inti mulej tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu f'dan iż-żmien diffiċli nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej nitolbuk tilqa' dawn it-talbiet tagħna u żommna dejjem fl-imħabba tiegħek. I Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna nġeddu t-tifkira tal-Papa San Girgorju l-Kbir se nofrulek mulej il-vittma qaddisa li bis-sagrifiċċju ħfirt id-dnub lid-dinja. Għamel li din l-offerta tkun ta' ġid għalina. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem mi tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irraddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li knisja tiegħek fit-tifkira tal-Papa San Girgorju l-Kbir int tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-erf bit-tagħlim li xandar u tilqa' talb li jagħmilek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien ma' l-anġel qaddisin kollha ntennulek l-inu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għola ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għola ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċekun tagħna li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħinna lina l-kol nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Girgori Kbir u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru minn oħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jetti l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslim u laqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżżejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti
u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex kif tqawwina bi Kristu il-ħobs ħajtana, hekk ukoll tallimna bi Kristu li mallem tagħna, ħalli fit-tifkira tal-Papa San Girgorju l-Kbir nitgħallmu l-verità tiegħek u nuruha fl-emil tagħna bl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħar lil Alla. Fit-tifkira tal-Papa San Girgorju l-Kbir nofru dan ir-Rożarju llum mal-Papa Franġisku. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik ismat tal-plana dak itwilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu ħfrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera rweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel missieru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sant natek, ikun li trid int kif fis-semmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlub għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlub għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlub għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlub għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlub għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlub għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlub għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddas ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrirna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina daħalniex fi tiġrib iżda risna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddas ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrirna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina daħalniex fi tiġrib iżda risna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missinna li inti fis-smawiet itqaddis ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missinna li inti fis-smawiet itqaddis ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu.
Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana ta' kitwilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tammatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, Avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turfnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-denja. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal-btana. Kristu l-qattal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xeba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mela ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull
tjieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka ta' rabta ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-murda, Itlob għalina. kien tal-mitinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mill-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina qaddisa u malla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. għattilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Iransnu għalna nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba li San Giuseppe slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġi Marija li l-ek għallafdalek il-libnu fik Marija edet il-fiduċa taħħa miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Għaddes Giuseppe kun missira lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja għalana l-grazzja inħinu l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob San għalina. Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Girgor il-Kbir, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk ninħossu fina bla jeda dak li repħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Parus għas-ismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem il-quddisa tal-lum, aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada fil-għodu fid-9:30. Il-kumplament tal-ġurnata tajba.